Tlet persuni mejta u 12 oħra midruba b'sitta minnhom feruti gravi f'attakk terroristiku li seħħ f'suq tal-Miliet fi Plas Kleber fi Strasburgu. Il-każ seħħ minn it-tlieta filgħaxija għal ħabta ta' 8 ħin lokali rib il-Pjazza Ċentrali Kleber. L-aggressur huwa Sherif Shekat, estremist Franċiż ta' 29 sena, illi fetaħ in-nar fuq in-nies u allegatament għajjat Allahu Akbar u ħarab minn fuq il-post taksi. Tefa ta' ġebla l-bot kien hemm iż-żewġ Ewroparlamentari Maltin Mirjam Dalli u Marlin Mizzi. Mawa News, Dalli qalet illi qajla kien jgħaddilha minn moħħa li ser jiġri xi ħaġa ta' din ix-xorta f'dan is-suq tal-Miliet il huwa tant popolari ħafna mal-Ewropej. Dak il-ħin kienet ma' ħabiba tagħha f'ristorant u rrakkuntat magħna l-paniku li nqalet din il-belt sikta. Ma tminahom se bdejna naraw kommozzjoni fiha ma bdejniex nifhmu eżatt iġġara u bagħad irrealizzajna li kien hemm dan l-attak u kienem diġa l-personi majtin. Bat minna mek l-affarijiet bdew jizviluppaw. Fifat, dan restorant domna mek s-sizzijat, xim minnom iprovajna noħorġu xkollna minna marja li bdajni ġarazat jena u ħabibatej biex morru naqbdu taksi biex minna lina naslu l-ura u kienem minna tiġri fitri u bdew jidu nitlu l-ura, tlu l-ura sa' għamadin jisparaw. Mirjam Dalli spiegat kif kawza ta' dan il-paniku il-persuni kollha li kienu fir-ristorant spiċċaw inqaflu ġewwa minħabba l-periklu u l-biża' li ħakimhom. Ir-ristorant tagħna bħal ħafna oħrajn li kienu eżatt fis-ċentru fil-qalba għalquhom bir-rixtellu ma stajniex noħorġu ma setgħux jidħlu lanqas nies. Ħin minnhom daħlu anki s-suldati u l-pulizija armati jsiċċu anke f'dan ir-ristorant peress ikollna fiċ-ċentru u kien biss tistatiha nofsi mbagħad ġew suldati armati. Mirjam Dalli qalet li seta' tifhem eżattament xi jħossu persuni li għaddu minn esperjenza bħal din. Ma kienux mument sbieħ, ovvjament, xej sabiħ affattu għax tirrealizza meta tkun ġo nofs aktar u iktar. L-Ewroparlamentari Marlin Mizzi kienet kantunera l-bot minn fejn seħħ l-attakk. Ħajna ħafna kurruzzi tal-pulizija deħlin veloċità enormi. Peress li konna ftit kmieni biex imorru għal-restorant morna lura biex naraw ġara u naraw persuna mal-art timdawra bil-pulizija ma nafx hekk kien xaj jew mejjet. Qalet li dak il-ħin kienet f'ristorant mal-ambaxxatur ta' Singapore għall-Belġju u spiċċat maqbuda fih sa' Sijad Bikrin tal-erba' filgħodu. Mizzi qalet li dan l-attakk sfratta l-ispirtu tal-Miliet li tant huwa magħruf għalih dan is-suq. Kienet esperjenza verament kera f'żmien fejn Strasburg huwa at its best, għax hawnhekk il-market tal-Miliet ta' Strasburg huma famużi ma' kważi kważi mal-Ewropa kollha. Illum ma fetaħ xejn, ma fetħu xejn il-market, il-Parlament business as usual, għax tajani deċida li jekk għandu jkun, naħseb li jekk għandu jkun, iskejjem faċ ukoll, però Strasburg mejta ġifieri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.